Laqda ta' ħbiberija bejn Malta u ċ-Ċina u l-Ambaxxatur Ċiniż għal Malta organizzaw attività biex ifakru l-50 sena minn mindu bdew ir-relazzjonijiet diplomatiċi bejn il-pajjiżi. Waqt din l-attività li saret fi ġnien is-Serenità f'Santa Luċija inkixef monument fl-għamla ta' id kbira basfur żgħir se jtir minn fuq wieħed mis-subgħin. Għall-attività attenda fost l-oħrajn il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Burge li taħarsa lejn l-iżvilupp tar-rabtiet bejn il-pajjiżi tul l-aħħar 5 deċenji. Huwa spjega kif permezz ta' din ir-relazzjoni s'issa ġew iffirmati aktar minn 60 ftehim f'diversi oqsma differenti. Minkejja distanza bejn il-pajjiżi nibtet relazzjoni ta' dinamiżmu, kooperazzjoni u rispett. Frott ta' dan żdiedet il-kooperazzjoni politika, ekonomika u kulturali. Il-Ministru Burge fakkar kif Malta urid is-sodisfazzjon tagħha meta kienet magħżula biex tospita l-ewwel ċentru kulturali Ċiniż fil-Belt Valletta. Burge esprima l-ħerqa tiegħu sabiex din ir-relazzjoni bilaterali tkompli tikber u tħalli l-frott tagħha fiż-żewġ pajjiżi għal ġid komuni taċ-ċittadini. Għall-attività kien hemm preżenti wkoll is-Sindku ta' Santa Luċija Charmaine St. John u l-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Zrinzo Azzopardi. L-Ambaxxatur Ċiniż għal Malta Yu Dunhai faħar ir-rispett reċiproku bejn iż-żewġ pajjiżi u qal li dan kien wieħed mis-sigriti li waslu biex ir-relazzjonijiet diplomatiċi jifjorixxu. Sostna li minkejja differenzi fid-daqs fl-istorja u fil-kultura tagħhom, Malta u ċ-Ċina dejjem jimxu ma' xulxin b'rispett u b'sens ta' ugwaljanza. F'kumment ma' dal-istazzjon il-President tal-Għaqda ta' ħbiberija bejn Malta u ċ-Ċina, Reno Calleja, għalli l-għan ewlieni meta twaqfu relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi kien li l-ekonomija Maltija tinbidel minn waħda dipendenti fuq il-militar għal waħda stabbli bbażata fuq it-turiżmu u l-industrija. Meta kont żagħżugħ jien kellna ħolma illi Malta minn strument ta' gwerra issir strument ta' paċi. Mhux easy għax biex iddawwar l-ekonomija minn waħda tiddependi fuq il-militar għal fuq waħda fuq it-turiżmu u l-industrija ma kienx easy, imma bis-saħħa taċ-Ċina u pajjiżi oħra, pereżempju l-Libja. Għedna ħafna ma l-iktar iċ-Ċina għenuna ħafna biex dil-ħolma ġiet realizzata.